Fl-isem tal-Missieru tal-Ibenu tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna, isma' tal-btana, eħlesena u jaqaf magħna. Glorja l-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-inti jomna għalik jisma' tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun l-Iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfirna d-nubietna, ħaresna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erbeħ kollha, speċjalment dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħna tiegħek. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Naħsbu fl-ewwel misteru minn tal-ferħ, meta l-Anġlu Gabriel ħabbar li Sittna Marija li kellha tkun Omm Alla. Marija wieġbet l-Anġlu tal-Mulej, jiena l-qaddejja tal-Mulej ħajsir minni skont kelmtek. Nitolbu bil-fiduċja l-grazzja tal-Ispiritu Santu biex is-saċerdoti kollha jkomplu jwieġbu ġenerożità għas-sejħat ta' Alla u tal-Knisja. Missierna li jinti fismerti tqades ismerti ġisħalnatek il-kol li tritin kif is-sema ekda fl-art. Xlim għalik Marija bil-grazzja mimli għal-Molejmija, kem berkaj davos n-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Xlim għalik Marija bil-grazzja mimli għal-Molejmija, kem berkaj davos n-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Xlim għalik Marija bil-grazzja mimli għal-Molejmija, kem berkaj davos n-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Xlim għalik Marija bil-grazzja mimli għal-Molejmija, kem berkaj davos n-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Xlim għalik Marija bil-grazzja mimli għal-Molejmija, kem berkaj davos n-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Xlim għalik Marija bil-grazzja mimli għal-Molejmija, kem berkaj davos n-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Xlim għalik Marija bil-grazzja mimli għal-Molejmija, kem berkaj davos n-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Xlim għalik Marija bil-grazzja mimli għal-Molejmija, kem berkaj davos n-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Xlim għalik Marija bil-grazzja mimli għal-Molejmija, kem berkaj davos n-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Xlim għalik Marija bil-grazzja mimli għal-Molejmija, kem berkaj davos n-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu, kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-inti jomna li kiswa tabtana, Ġesu twilet għalina rrid ikun bliedem bħalna. O Ġesu għafirna d-bietna, ħaresna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erbeħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Naħsbu fit-tieni misteru minn tal-ferħ, meta Sittna Marija marret iżżur il-qariba tagħha Santa Elisabetta.
F'dawk il-ġranet Marija qamet u marret ħaffef lejlolijiet f'belt tal-Ludija. Daħlet għand Zakkarija u selmet lill-Elisabetta. Nitolbu għas-saċerdoti kollha biex bħal Marija jfittxu li jkunu dejjem ta' servizz għall-anzjani, il-minsija, dawk li jħossuhom weħidhom, il-morda, u għal kull minnu għaddej minn xi forma ta' nkwiet u tbatija. Nitolbu biex jarfu jwaslulhom il-ferħ u s-sabar li jiġi mill-mulej Ġesu. Missierna, li inti titmewwid, għaddex ismek tiġi ħaltnatek, jkun iġritint kif is-sema jtaflak. ħobż rada kuljum għadina l-lum, aħfirna dubitna bħalma naħfir mnuħati għalina, u la daħaniex fit tiġribis daħlisna mid-deni amen. Marija, grazzja mimlija l-mulej mija, birkanti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Adisa Maria u Malla jitlob għalina mid-imbin issa u visja tal-mettan amen. Marija, grazzja mimlija l-mulej mija, birkanti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Adisa Maria u Malla jitlob għalina mid-imbin issa u visja tal-mettan amen. Marija, grazzja mimlija l-mulej mija, birkanti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Adisa Maria u Malla jitlob għalina mid-imbin issa u visja tal-mettan amen. Marija, grazzja mimlija l-mulej mija, birkanti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Adisa Maria u Malla jitlob għalina mid-imbin issa u visja tal-mettan amen. Marija, grazzja mimlija l-mulej mija, birkanti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Adisa Maria u Malla jitlob għalina mid-imbin issa u visja tal-mettan amen. Marija, grazzja mimlija l-mulej mija, birkanti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Adisa Maria u Malla jitlob għalina mid-imbin issa u visja tal-mettan amen. Marija, grazzja mimlija l-mulej mija, birkanti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Adisa Maria u Malla jitlob għalina mid-imbin issa u visja tal-mettan amen. Marija, grazzja mimlija l-mulej mija, birkanti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Adisa Maria u Malla jitlob għalina mid-imbin issa u visja tal-mettan amen. Marija, grazzja mimlija l-mulej mija, birkanti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Adisa Maria u Malla jitlob għalina mid-imbin issa u visja tal-mettan amen. Marija, grazzja mimlija l-mulej mija, birkanti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Adisa Maria u Malla jitlob għalina mid-imbin issa u visja tal-mettan amen. Gloria lill-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu, kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Maria Santissima, urina l-inti omna, għalik iswa tabtana, Ġesu twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu għafrinna dubitna, ħarrisna minnar tal-infern, u l-ġenna l-irħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Naħsbu fit-tielet misteru minn tal-ferħ, meta Sidna Ġesu Kristu twilet fil-ar ta' Betlem. Il-profeta Iżajija ħabbar, araw, ix-xebba tnissel u jkollha iben u semmih Immanuel li jfisser Alla magħna. Nitolbu għas-saċerdoti kollha biex bi kliemohom u għemilhom iweldu l-varuli u l-ħajja ta' Ġesu
f'qalb dawk kollha li jiltaqgħu magħhom. Missierna li inti fis-spewit itqades isfet tiġi saldata kif ukoll li tritin kif is-sema qiegħda fl-art. أغفرنا ذنوبنا لا تدخلنيش في تجريب استخلصنا من الدنيا آمين. Slim għalik Marija, bil-grazza memlija għal-molejmija, kem berkajta fost n-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. عديسة مريم ولا اطلب علينا مثل الليل الساعة في السياط الموت آمين. Slim għalik Marija, bil-grazza memlija għal-molejmija, kem berkajta fost n-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. عديسة مريم ولا اطلب علينا مثل الليل الساعة في السياط الموت آمين. Slim għalik Marija, bil-grazza memlija għal-molejmija, kem berkajta fost n-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. عديسة مريم ولا اطلب علينا مثل الليل الساعة في السياط الموت آمين. Slim għalik Marija, bil-grazza memlija għal-molejmija, kem berkajta fost n-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. عديسة مريم ولا اطلب علينا مثل الليل الساعة في السياط الموت آمين. Slim għalik Marija, bil-grazza memlija għal-molejmija, kem berkajta fost n-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. عديسة مريم ولا اطلب علينا مثل الليل الساعة في السياط الموت آمين. Slim għalik Marija, bil-grazza memlija għal-molejmija, kem berkajta fost n-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. عديسة مريم ولا اطلب علينا مثل الليل الساعة في السياط الموت آمين. Slim għalik Marija, bil-grazza memlija għal-molejmija, kem berkajta fost n-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. عديسة مريم ولا اطلب علينا مثل الليل الساعة في السياط الموت آمين. Slim għalik Marija, bil-grazza memlija għal-molejmija, kem berkajta fost n-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. عديسة مريم ولا اطلب علينا مثل الليل الساعة في السياط الموت آمين. Slim għalik Marija, bil-grazza memlija għal-molejmija, kem berkajta fost n-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. عديسة مريم ولا اطلب علينا مثل الليل الساعة في السياط الموت آمين. Slim għalik Marija, bil-grazza memlija għal-molejmija, kem berkajta fost n-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. عديسة مريم ولا اطلب علينا مثل الليل الساعة في السياط الموت آمين. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu, kif kemm il-bidu issa u dejjem bħal dejjem ta' dejjem. Amen. Maria Santissima, urina li inti omna, għalik isma tabtana, Ġesu dwilet għalina rritu kompli edem bħanna. O Ġesu għati għafrina d-bidna, ħrisna minn nar tal-infern, u ġella l-irkollna, specialment dak li għandhom bżon tal-ħnina tijak. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Naħsbu fir-raba misteru minn tal-ferħ. Meta Sidna Ġesu Kristu kien ippreżentat fit-tempju. Wara li għal-ilhom iż-żmien għall-purifikazzjoni tagħhom, skont il-liġi ta' Mosè, Marija u Ġuseppi ħadu lil Ġesu Ġerusalemm biex jippreżentawh lil mulej. Ejn mulej lis-saċerdoti kollha biex joffru ħajjithom u l-ħiliet kollha tagħhom għas-servizz tiegħek u tal-persuni li inti tafdalhom f'idejhom. Missierna, ħobżna da kull-jum għatina l-lum aħfirna d-bijietna bħalma l-aħfir l-minu ħati għalina u la daħanix fi tiġribis daħ l-Islam id-deni. Amen. Għadisa Marija Malla idlab għalina mid-imbin issa u fissija tal-mettar. Amen.
Adisa Maria Malla et labalina mit imbin issa u vissja tal-mettan ammen. Maria, grazie mia, molemia, vergante post in nisa, mia che frutta giuftier Gesù. Adisa Maria Malla et labalina mit imbin issa u vissja tal-mettan ammen. Adisa Maria Malla et labalina mit imbin issa u vissja tal-mettan ammen. Maria, grazie mia, molemia, vergante post in nisa, mia che frutta giuftier Gesù. Adisa Maria Malla et labalina mit imbin issa u vissja tal-mettan ammen. Maria, grazie mia, vergante post in nisa, mia che frutta giuftier Gesù. Adisa Maria Malla et labalina mit imbin issa u vissja tal-mettan ammen. Maria, grazie mia, molemia, vergante post in nisa, mia che frutta giuftier Gesù. Adisa Maria Malla et labalina mit imbin issa u vissja tal-mettan ammen. Maria, grazie mia, molemia, vergante post in nisa, mia che frutta giuftier Gesù. Adisa Maria Malla et labalina mit imbin issa u vissja tal-mettan ammen. Maria, grazie mia, molemia, vergante post in nisa, mia che frutta giuftier Gesù. Adisa Maria Malla et labalina mit imbin issa u vissja tal-mettan ammen. Maria, grazie mia, molemia, vergante post in nisa, mia che frutta giuftier Gesù. Adisa Maria Malla et labalina mit imbin issa u vissja tal-mettan ammen. Gloria lil-Missir u lil-Iben u lil-Spiritu Sant. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Maria Santissima, orina l-intjomna, għalik iswa tabtana, Ġesu twilet għalina rritukun bniedem bħalna. O Ġesu te għafrina dubitna, ħarisna minnar tal-infern, urġena l-rakollna, specialment dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Naħsbu fil-ħames u l-aħħar misteru minn tal-ferħ, meta Sidna Ġesu Kristu kien mitluf, unstab wara 30 fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. It-tfajjel Ġesu qal lil Marija u Giuseppi: għaliex kontu qegħdin tfittxuni? Ma tafux li għandi nkun f'dak li hu ta' missieri? Għati mulej il-grazzja lis-saċerdoti kollha li bħat tfajjel Ġesu jaqdu l-ministeru tagħhom, ispirati mill-ħtieġa li huma fis-servizz tas-saltna ta' Alla l-Missier. Missierna li inti fis-smerwiet itqagħda żismet tiġi saltnatek, jkun li tritin kif is-sema hekk da fl-art. Slema li Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost n-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slema li Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost n-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slema li Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost n-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slema li Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost n-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Xliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Xliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Xliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Xliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Xliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Xliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu, kif kemm il-bidu issa u dejjem għal dejjem ta' dejjem. Amen. Maria Santissima, urina l-intijomna, għalik isma taftana, Ġesu twilet għalina retukun bniedem bħanna. O Ġesu, ġafirna dabidna, għarisna minn nar tal-infern, u l-ġenna li rakolla specialment dawk li għandhom bżon tal-ħnina tiegħek. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exules vidieve, a te suspiramus, gementes et flentes, in lacrimarum valle. Ea ergo advocata nostra, illos tuos misericordes oculos, ad nos converte. Et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. nitolbu skont l-intenzjoni tal-Papa. Missierna li inti fis-smawijiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikoli tritint kif is-semek da fl-art. Obżra da kull-jum għatina l-lum, għafirna da bidna, palma nafir mnaħati għalina, u radani fit-tiġrib iżdalisna mid-deni għamin. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkenti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Maria Malla tlabalina mit-imbin, issa u fissja tal-mettana għamin. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Nitolbu għal qdusija tal-kleru. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkenti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Maria Malla tlabalina mit-imbin, issa u fissja tal-mettana amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkenti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Maria Malla tlabalina mit-imbin, issa u fissja tal-mettana amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkenti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Maria Malla tlabalina mit-imbin, issa u fissja tal-mettana amen. Marija, Om is-Saċerdot Ġesu, itlob għalina. Madonna tal-Mellieħa, Itlob għalina.
O Verġni mbirka ġewwa l-għar imqaddes tal-Mellieħa, inti ġejt meqjuma minn missirijietna sa mill-ewwel żminijiet tal-Kristjanizmu, kif huma dejjem ittamaw fik u inti ħlisthom, hekk aħna issa nittolbuk tixqed fuqna ħarsa ħelwa u tfejjaqna mill-mard tar-ruħ u tal-ġisem bi Kristus jina. Amen. Slima liko sultana rebbieħa li Għandeni tenis mewi, Slima li xebbaw dam il-ħalqe, li dusi terminina fl-arġi. O Madonna tal-Mellieħa, ismaltar tal-imsegni, ġewala fejn Alla sebħe, imuk sal-barrani. hawnhekk naħmu Madura l-imnikta, tal-imodi da żmieni għadek. lilek sejħu ħalina Tismajtom, inti raħal tas-sebi li ġej. O Madonna tal-Mellieħa, ismattar tal-imsegni, ġewwa l-ar fejn Alla sebħe, imuk sal-bar.